Fl-inċident ta' nhar il-ħadd li għadda 26 persuna ndarbu, iżda persuni oħra sofrew ġieħ ieħor, mhux fiżiku imma psikoloġiku. Madwar mitruħ s'issa rrikorrew għal għajnuna psikoloġika f'Mater Dei jew permezz ta' helpline li tnieda apposta. Tkellmet magħna psikologa Roberta Farrugia De Bono li waqfet il-helpline. Mhux biss in-nies li weġġgħu, psikoloġikament jiġu affettwati in-nies kollha li kienu hemmhekk. Forsi l-familjari tan-nies li kienu hemmhekk ma ġralhom xejn ma ħadu qatta sakemm sabuhom ċemplulhom dak il-ħin it-telefons ma bdewx jaħdmu, taf kif meta jiġu xi ħaġa hekk. Sakemm issib your loved ones min jaf ġifier dawk il-minuti kif tarhom sigħat. Il-psikologa kienet bħal bosta qed issegwi dak li kien qed jiġri permezz ta' siti soċjali. Intebħet li tista' tkun ta' għajnuna billi tingħaqad ma' sħaba professjonisti. Kien ħin stess jiena ċempilt l-uffiċċju tal-President u minnu fih il-President stess l-Eċċellenza tal-President mal-ewwel offrit is-sapport kollu tagħha u xtaqitna li nagħmlu dan is-servizz. Fost dawk li qed jirrikorru għal għajnuna psikoloġika hemm tfal, tant li qed tagħti servizz ukoll psikologa speċjalizzata fis-servizz lit tfal. Farrugia De Bono żiedet tgħid li malli jiġri każ ta' dan it-tip ikun hemm bżonn dak li jsejjaħ il-first aid fil-psikoloġija. Inti tgħin il-persuna tagħmel sens minn dak li ġara. U tagħmel sens minn dak li ġara biex billi inti tkellima dwar il-fatti li jkunu ġraw, il-ħsibijiet li kellha waqt li kien qed jiġri l-inċident u wkoll l-emozzjonijiet li wieħed ħass. Tispjega li ħafna drabi sintomi jitilqu wara ftit jiem, iżda jkun hemm min ikollu bżonn aktar għajnuna u dawn se jingħataw l-appoġġ kollu meħtieġ. Is-sintomi huma bosta. Wieħed ħin kollu jaħseb fuqha, wieħed ħin kollu b'xi mod jew ieħor jara dik l-immaġni qudiem għajnejh, forsi ma jkunx jista' jorqod billejl, forsi jkollu ħafna dwejja jinfaqa jikpi għal xejn b'xejn, forsi jieħu tajja malajr, kull ħoss li jisma' jieħu ħata. Pereżempju peress li kienet karozza jista' jkun jekk jisma' l-break. Pereżempju jisma' break ta' karozza ħajinħassat iktar malajr. Pass importanti hu li bniedem jirrealizza li huwa normali li jkun traumatizzat. U meta inti tkun qed tispjega lin-nies x'jistgħu jgħaddu minnhom, ovvjament hemmhekk tkun qed isserħilhom moħħhom li dak kollu li jkun qed iħossu huwa normali għal ċirkostanza li mhijiex normali. Is-servizzi jibqa' jingħata skont kemm il-pubbliku jibqa' jħoss li jeħtieġu.